Fil-jiem li għaddew, il-Gvern qal li jaqbel mal-proposta li studenti universitarji Jawċin jagħmlu l-eżamijiet f'Għawdex stess. Iżda fis-sigħat li għaddew sar magħruf li jintażlu biss 70 student bix-xorti li ma' studenti irċevew ittra ta' notifika dwar dan. Jirriżulta li minn dawn is-70 uħud xtaqu li jagħmlu l-eżamijiet tagħhom hawn Malta. Kien għalhekk li l-Grupp Universitarji Jawċin il-GUG tella applikazzjoni fuq is-sit elettroniku tiegħu għal kull min huwa interessat jagħmel l-eżamijiet fil-Gżira Awċija. Ir-riżulta li n-numru ta' studenti Jawċin li huma interessati li jagħmlu l-eżamijiet f'Għawdex sa issa diġà huwa d-doppju ta' dak li għażlet l-Università ta' Malta 154. Dawn l-applikazzjonijiet se jingħataw lir-reġistrar bil-għan li jagħżel l-Jawċin interessati minn din il-lista. F'kummenti lil dan l-istazzjon il-GUG qalet li hija ser tkompli toffri l-appoġġ tagħha lill-istudenti membri. Kien il-Partit Laburista l-ewwel li jippropona l-istudenti Jawċin jagħmlu l-eżamijiet tagħhom f'Għawdex stess. Fis-stqarrija maħruġa l-ħamis, il-kelliem ewlieni Laburista l-Għawdex Anton Refalo qal li l-Gvern ħabbar din il-miżura baġla u għall-konvenjenza.